Lasibe Solejman, immigrant ta' 42 sena mill-Kosta tal-Lavorju, inqatel b'tir ta' arma tan-nar f'rasu waqt li żewġ immigranti oħra indarbu b'tir kull wieħed f'siqhom sparat fid-direzzjoni tagħhom minn persuna f'karozza li kienet qed tinstaq qrib iċ-ċentru tal-immigranti f'Ħalfar. L-isparaturi sseħħew tard is-sibt filgħaxija fit-triq tal-ġebel f'Ħalfar, limiti ta' Birżebbuġa, triq li tinsab bejn l-Għeliqi bi ftit residenzi matula. One News u informat li 3 irġiel huma kollha Afrikani u jgħixu fiċ-ċentru miftuħ tal-immigranti f'Ħalfar. Kien għal-ħabta ta' 11 tas-sibt bil-lejl il-pulizija ċivit rapport li propju fit-triq tal-ġebel f'Birżebbuġa kien hawn raġel ferut. Mallu l-pulizija waslet fuq il-post u konfermat ir-rapport sabet li fl-istess triq kien hemm raġel ieħor ferut biex eventwalment sabet ukoll li kien hemm raġel ieħor mejjed bla ħajja fuq qadem. Wieħed miż-żewġ tirġiel midruba kien xi ħin fil-periklu tal-mewt, iżda l-kundizzjoni tiegħu tidher li qalbet għall-aħjar. L-ieħor sofra biss ġrieħi ħfief, iż-żewġ tirġiel jidher li huma mill-Ginea u l-Gambja. Sorsi qalu li kien wieħed mill-vittmi li ċempel u għarraf lill-pulizija bl-isparatura, hekk kif ħassu jintlaqat minn tirsiequ minn karozza tal-lewn abjad li kienet qed tinstaq fid-direzzjoni ta' Birżebbuġa. L-istess sorsi qalu l-3 irġiel instabu f'distanza l bogħod minn xulxin bl-akbar sejba ma' kapra tkun tal-Lasibe li nstab mixħud għal tulu fl-art f'għadira dem. It-triq tal-ġebel hija triq li tagħti mit-triq ta' Ħalfar propju fejn jinsab iċ-ċentru miftuħ tal-immigranti f'Ħalfar għaċ-ċentru ta' Birżebbuġa. One News huwa informat li din it-triq propju tintuża ħafna mill-immigranti li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar biex minn hemmhekk jinżlu għaċ-ċentru ta' Birżebbuġa u lura. Minnu fih il-pulizija qed it-triq kollha biex ma tiġix ikkontaminata ix-xena tar-reat. Minħabba x-xita li niżlet matul il-jum kellha tintrama tindasa biex l-investigaturi mejjuna mill-pulizija mit-taqsima forensika setgħu jippreservaw ix-xena tar-reat filwaqt li ssoktaw l-investigazzjonijiet biex jifhmu id-dinamika tal-każ. Kmieni wara nofsinhar One News seta' jinnota kif l-uffiċjali forensiċi bdew jelevaw xi oġġetti minn garax fl-istess triq. Il-mottiv wara dan l-omiċidju għadu mhux magħruf, b'sorsi jgħidu li f'dan l-istadju għadu kmieni wisq biex il-pulizija tibda tiddetermina x'seta' wassal għal dan il-qtil. Nifhmu wkoll li matul il-jum il-pulizija elevat għatta filmati minn kameras tas-sigurtà bilan li tasal għal vettura u eventwalment għal qattil u possibilment għal kompliċi tiegħu li ħarbu minn fuq il-post. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Rachel Montebello. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur Melvin Camilleri mill-Assa taż-Żejtun u l-Ispettur Keith Arno mill-Iskwadra tal-Omiċidji. Dan huwa t-tieni omiċidju u t-tielet persuna li nqatlet din is-sena wara l-qtil doppju tal-omm u bint f'Ħalaxaq li dwaru il-Pulizija xliet lil-liben uħu l-vittmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.